Hemm bżonn f'pajjiżna illi issa ma jkunx hemm President magħżul min-naħa partiġana Laburista. Dan huwa mument fejn il-pajjiż għandu bżonn l-għaqda. Dan huwa moment fejn il-pajjiż irid jarmi u jinża il-firda. Jekk huwa minnu, jekk huwa vera li tħobb il-pajjiżek illi inti wkoll ma tridx il-firda. Għamel President illi jiġi mill-kamp oppost. Għati sinjal ta' għaqda lil pajjiżna. Tenna dan l-appell il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt li kien qed jindirizza folla numeruża fil-gazin tal-partit fir-Rabat. Fl-istess waqt ftit ġimgħat qabel tmiem it-terminu tagħha u sellem lill-President attwali Mary Louise Colejro Preka għall-ħidma li wettqet. Adrian Delia kompla li minkejja li l-gvern jinsab mingħajr pjan politiku għal Malta u għawdex il-Partit Nazzjonalista se jkun hemm mal kulħadd. Fost l-oħrajn anke bil-ħidma bris il-Kunsilli Lokali, Adrian Delia qal li se jkun qed jaħdem biex ikompli jingħata aktar poter lill-kunsilli. Aħna il-partit tal-Kunsilli Lokali. Aħna l-partit li 25 sen ilu ridna nagħtu is-saħħa lin-nies fil-lokalità. Ridna id-deċentralizzazzjoni tal-poter. Hemm minna fil-Maltin u l-Awċin, fil-bliet, l-irħula, il-hamlets, il-lokalitajiet tagħna. Kompla jgħid li l-Maltin għandhom l-akbar abbilta u l-Partit Nazzjonalista se jkun qed ikabbar l-ekonomija b'din l-abbilta, mhux bħal gvern li qed jażal li jagħmel dan bil-barranin li kontinwament qed jiżdiedu f'pajjiżna. Gvern li aktar ma jmur aktar qed jakkes li ddajjef. Istħu, ifqu isirqu il-poplu Malti u Awċi. Ifqu għatu ix-xejn il-ftit lil dak li huwa dajjef u tibqgħux titħanżru. Taħsbux li ħadd tadduha lixxa. Kull kuntratt li jisraq lil Maltin u l-Awċin narawh, nattakkawh, nifluh, naħduh l-qorti u jekk inkunu fil-gvern iwaqqgħuh u jkollu iħallas minn għamlu. Adrian Delia saħaq li għall-kuntrarju tal-gvern li qed ineżża l-lokalitajiet, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed isaħħaħhom. Iżda l-gvern ta' Muscat hu mingħajr viżjoni u aktar ma jmur aktar qed jeqret lil pajjiżna. Minn tant affarijiet illi għandna x'inbiegħu, servizzi, prodotti, manifattura, il-gvern bla ruħ, il-gvern tal-Labor, beħ l-identità Maltija, beħ iċ-ċittadinanza tagħna, beħ dak kollu li għamilna Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wieħed li taħt it-tmexxija tiegħu il-partit se jkun qed jaqgħad lil pajjiżna biex jagħti lil Malta u għawdex l-aqwa u l-aħjar.